Il-Partit Laburista ikkundanna u sejjaħ bħala tal-mistħija il-vot tad-Deputat Nazzjonalista Edwin Vassallo kontra l-abbozz ta' liġi dwar il-vjolenza abbażi ta' ġeneru u vjolenza domestika. Vot kontra li ħadu bil-barka tal-kap tal-Oppożizzjoni Adrian D'Elia. Jien għadni kemm qed ngħid, iddiskutejt mal-kap tal-partit u tawni l-fakultà biex jiena nivvota favur dak li nemmen fih jien fil-kuxjenza tiegħi. Moralment inħossni li għandi oġġezzjoni għal din il-leġiżlazzjoni u m'għandix nivvota favur tagħha. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru Helena Dalli qalet li b'dan il-vot Edwin Vassallo reġa' wera li l-Partit Nazzjonalista huwa maqsum fit-tnejn fejn bittama li jinżamm grupp parlamentari maqut jispiċċaw vittmi dawk l-aktar vulnerabbli fis-soċjetà Maltija. Il-Ministru Dalli fissret kif l-abbozz ta' liġi li vvota kontri is-Sur Vassallo huwa abbozz ibbażat fuq Konvenzjoni Ewropea. X'ma tridx fli inti ikollok vittma ta' vjolenza u li inti issaħħaħ il-liġi sabiex il dik il-vittma ittija aktar protezzjoni. Jiena rajt fil-Parlament oppożizzjoni maqsuma, kellek membri parlamentari illi faħru din il-liġi li laqqas kritikaw la kelma waħda, u mbagħad kellek membri parlamentari illi qegħdin ibeżżaw bil-babaw. Is-Segretarju Parlamentari Giulia Farrugia Portelli fakret kif l-episodju tal-4 fil-għaxija sar wara li f'Novembru Adrian D'Elia ma tax vot ħieles dwar il-mizzi għalif għal min jagħmel it-trattament tal-IVF u f'dan il-każ għamel bil-maqlub. Każ fejn fih il-Parlament Malti kellu joħroġ maqut sabiex tibbenjifika s-soċjetà Maltija. Anqas l-oppożizzjoni bejnieta ma kienet unita. Niddiskrivija bħala oppożizzjoni fragmentata. Din għalija hija xi ħaġa serja għaliex tiġà issa mhux biss kellna membru parlamentari nazzjonalista jgħid u vvota kontra imma qal li qed jagħmel hekk bil-barka tal-kap nazzjonalista u qed jgħid ukoll illi ma kienx hemm problema illi se jivvota b'dak il-mod. U qal għax mhux komdu bil-kelma ġeneru. Aħna gvern li mhux tal-li komdi bil-kelma ġeneru tal-li kif urejna f'dawn l-aħħar xhur għamilna dawk l-emendi meħtieġa biex ħadd ma jkun diskriminat.